Mhux intom ġejtu eletti, iżda ġie elett il-Partit Laburista. Dan kien kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jindirizza attività politika fil-Belt Valletta. Min ġie elett mhux hu jew hi, mhux hu jew hi. Dan qalu b'kontradizzjoni għal dak li kien għadu kif qal ftit tal-mumenti qabel fejn saħaq li l-kunsilli lokali huma awtonomi u li l-Partit Laburista m'għandux jindaħlilhom f'xogħolhom. Wara li għamel kampanja sħiħa jisħaq li kienet elezzjoni bejnu u bejn il-kap tal-oppożizzjoni biss, issa Muscat qed jgħid li l-poplu ma żilx lilu iżda li l-Partit Laburista bħala tim. Jidher li għal darb'oħra fil-budget li jmiss, il-Gvern mhux se jkun qed jindirizza l-ħtieġa li jkun hemm miżuri li jgħinu lil Maltin u l-Awċin biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja, iżda minflok Muscat wieħed biss li se jkun qed jagħti ġurnata lif iżjed. Fid-diskors tiegħu li għamel fil-Belt Valletta, Muscat iddeċida illi fl-ebda punt ma jindirizza r-rapport tal-Kunsill tal-Ewropa li fih hemm enfasi dwar is-saltna ta' dritt f'Malta fejn qed jingħad li din qed tkun imxekkla serjament minħabba fid-djufija estrema fis-sistema ta' checks and balances.